Permezz ta' kitba ta' opinjoni fuq il-Gazzetta Times minn Viktor Kalleja u ammetta li għalkemm il-Partit Nazzjonalista għandu l-problemi kif ukoll nuqqas ta' viżjoni fih danu, l-unika triq il qudiem għalihom huwa d-demokrazija Maltija ili jerbħu l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Dan saħħu f'kuntest li l-Partit Laburista kien xempju ta' governanza tajba sa minn meta beda jmexxi lil pajjiżna lura fl-2013. Iżda l-artiklu ta' opinjoni wasal f'punt fejn jitħassar lil kap nazzjonalista, tant li l-opinjonista tħassru għaliex mhux kapaċi jnaqqas id-distakk fost is-sondaġġi li qed jisiru, filwaqt li anke fuq il-mezzi soċjali għadu ma bidix jiddetta l-aġenda tiegħu, u dan waqt li rimarka li l-politika tiegħu hi pjuttost oskura. Madankollu, minkejja li elenka li t-tmexxija ta' Gvern Laburista kienet waħda pożittiva, xorta waħda talab lill elettorat li l-Partit Laburista għandu jitneħħa mis-siġġu tal-poter biex dan il-pajjiż mill-ġdid jesperjenza governanza tajba, tant li fl-artiklu tiegħu u temm jgħid Vote Labour Out.